Għall-ewwel darba matul ix-xahar ta' Marzu l-moviment tal-passiġġieri fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qabeż is-600,000 persuna, tant li sal-aħħar tax-xahar kien hemm 633,826 passiġġier. Ħabbar dan l-ajruport stess fi stqarrija kif ġie spjegat li Marzu reġistrat tkabbir ta' 30.1% fuq l-istess xahar tal-2023 biex bekk għalaq l-ewwel kwart tal-2024 b'total ta' 1,573,712 passiġġier. Il-volum tal-passiġġieri żdied sostanzjalment lejn l-aħħar tax-xahar b'27,250 passiġġier jgħaddu mill-ajruport f'ġurnata waħda biss nhar il-ħamis 28 ta' Marzu. Dawn ir-riżultati pożittivi nkisbu fl-istess perjodu li matulu l-ajruport esperjenza żieda ta' 24.6% fil-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet minnu lejn Malta meta mqabbel mal-2023 u sit load factor b'saħħtu ta' 87.2% li huwa l-ogħla load factor li qatt reġistrat f'Marzu. Il-moviment tal-ajruplani wkoll żdied b'20.5% fuq l-istess xahar tas-sena li għaddiet b'total ta' 4,031 titjira jaslu jitilqu mill-ajruport matul dan l-istess xahar. L-aktar swieq importanti f'Marzu għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta baqgħu l-Italja, ir-Renju Unit u l-Ġermanja li flimkien kienu responsabbli għal 50% tat-total tat traffiku li għadda minnu. Madankollu fost il-ħames l-aktar swieq importanti, il-Polonja reġistrat l-aktar tkabbir b'saħħtu meta traffiku minnu lejn din id-destinazzjoni żdied b'80.6% fuq Marzu tal-2023. Dan wassal biex il-Polonja tieħu post Franza bħala r-raba l-aktar swieq importanti għall-ajruport.